Il-kunsill lokali għandhom ir-rwol kruċjali biex jiżguraw l-investimenti mirati lejn il-komunitajiet lokali jaslu fejn hemm bżonn u jkunu ta' għajnuna soċjali għal bosta nies. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Ministru għall-Fondi Ewropej, Stefan Zrindzot-Zoppardi, waqt sessjoni ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-Pjan Nazzjonali ta' Malta għall-Fond Soċjali tal-Klima. Il-laqgħa li saret bħala parti minn proċess konsultattiv tal-Fond Soċjali tal-Klima tal-Unjoni Ewropea rat is-sem ta' diversi rappreżentanti tal-Kunsill Lokali u Reġjonali kif ukoll is-Segretarju Permanenti tal-Fondi Ewropej, Jonathan Vassallo. Il-Ministru Zrindzot-Zoppardi enfasizza l-valur ta' dawn id-diskussjonijiet li bihom jitkabbar l-arfien dwar l-opportunitajiet li joffru l-Fondi Ewropej, filwaqt li jagħtu lok lill-Kunsilli joffru l-kontribut tagħhom. Matul l-attività l-Uffiċjal Ewlieni tal-Koordinazzjoni Strateġika u l-Ippjanar għall-Fondi Ewropej, Debbie Kakija, ippreżentat il-punti prinċipali tal-pjan b'enfasi fuq is-settur tat trasport. Dan jinkludi investiment dirett ta' madwar 6 miljun euro f'vetturi elettriċi u infrastruttura ċarġjar biex il-kunsilli lokali jkunu jistgħu jipprovdu servizzi komunitarji ta' trasport tal persuni vulnerabbli. Minn barra hekk inizjattiva oħra hi kampanja ta' għarfien fil-lokalitajiet biex jissaħħaħ l-użu ta' dawn is-servizzi. Dan il-pjan parti mill-allokazzjoni totali ta' iżjed minn 60 miljun euro għas-snin 2026 u 2032. Jixed l-impenn ta' Malta lejn tranzazzjoni ekoloġika ġusta u sostenibbli li ma tħalli lil ħadd lura. Il-konsultazzjoni pubblika miftuħa sal-25 ta' Ġunju f'nofsinhar u l-pubbliku mħeġġeġ jibgħat il-kummenti fuq publicconsultations.gov.mt jew fondi.eu.